Wasalna fi 27 jum tal-mixja tagħna fejn qed kuljum intellaw ħsieb devozzjonali għal 49 jum, 49 jum minn wara l-festa tal-ħobs ħażmu li għandhom wasluna għal festa ta' Pentekoste, xi ħaġa li Alla stess għalilna biex nagħmlu fil-ktieb tal-Levitiku. U llum il-ħsieb li għażilt ser nieħdu mill-istess paraxa li aħna ta' Malta Missjanika nistudjaw illum f'dana il-jum qaddis tas-Sibt. U l-flus ħanoħodhom mill-ktieb tal-Levitiku kapitlu 18 vers 1. U hawnhekk Alla qed ikellem lill-poplu ta' Iżrael wara l-mewt ta' Nadab u Abihu, fil-fatt jisimha aħarej mewt, jiġifieri wara il-mewt, u Alla qed jgħid il-poplu tiegħu x'irid jagħmel biex ikun qaddis biex spiritwalment jibqa' ħaj, ma jmutx spiritwalment. Ejja naraw Alla x'qed jgħid lill-poplu ta' Iżrael f'dana il-ftit flus. Levitiku 18 ħanibda minn vers 1 sa 5. Il-Mulej kellem lil Mose u qallu. Kellem il-Uliet Iżrael u għejdilhom: jiena il-Mulej Alla tagħkom. La tagħmlux bħalma jagħmlu fl-art tal-Eġittu fejn kontu tagħmlu, u tagħmlux bħalma jagħmlu fl-art ta' Kanaan li se nġibkom fiha. Timxux skont il-liġijiet tagħhom. Għamlu skont id-digriti tiegħi. U ħarsu il-liġijiet tiegħi u imxu fuqhom. Jiena il-Mulej Alla tagħkom. Ħarsu il-liġijiet u d-digriti tiegħi, il-bniedem li jagħmilhom ikollu il-ħajja bihom. Jiena u il-Mulej. Mela nerġa' ngħid hawnhekk naraw il-mewta ta' Adab u Abihu wara li ppruvaw jersqu lejn Alla skont il-mod kif jaħsbu huma mhux kif ordnarhom Alla. U Alla qed jgħidilhom isma' biex tgħixu tidu tħarsu l-liġijiet u d-digriti tiegħi. Meta qed ngħidu biex ngħixu ma jfissirx li min mhux iżomm it-Tora imut, imma iva jekk inti ma timxix mat-Tora spiritwalment inti mejjed. Il għaliex biex timxi wara Jaxua is-Sit u s-Salvatur tagħna trid timxi wkoll wara t-Tora. Għaliex għax Jaxua huwa t-Tora ħajja u huwa Jaxua li qalilna imxu warajja. Nimxu warajh irdu nikbru u nimmaturaw. Billi nikbru u nimmaturaw kif ma nikbru u nimmaturaw? Nikbru u nimmaturaw billi nistudjaw, naraw Alla x'qed jgħidilna u nagħmlu dak li Alla qed jgħidilna. Bħalma qed jgħidilna f'dawn il-flus. Fil-fatt, Alla l-poplu ta' Iżrael li bħalissa f'dan il-perjodu kien qiegħed fid-desert qed jgħidilhom tagħmlux bħalma jagħmlu fl-Eġittu u tagħmlux bħalma qed jagħmlu fl-art ta' Kanaan fejn ser nibgħatkom. U l-mistoqsija toħroġ waħedha, allura jekk ma rridniex inkunu, ma rridniex nagħmlu bħalhom. Illa għaliex bagħatna l-Eġittu, illa għaliex minn ġo d-desert sa tibatna ġo Kanaan. Fil-fatt meta nsemmu l-Eġittu u n-nies li kienu jgħixu f'Kanaan dak iż-żmien qed nitkellmu fost l-ar fost l-ar nies illi kienu jeżistu meta niġu kontra Alla ta' Abram, Isaac u Ġakob. U għalhekk Alla jgħidilhom isma' tkunux bħalhom tagħmlux bħalma jagħmlu huma. Pereżempju, wieħed mill-affarijiet li kienu jagħmlu kemm ġewwa l-Eġittu kif ukoll in-nies ta' Kanaan kienu li jixorbu id-dem ta' xi annimal jew ta' xi ħadd li jkunu qatlu minħabba it-twemmin li kellhom. U pereżempju aħna nafu li waħda mill-affarijiet illi anke ġabu fl-ittra tiegħu jgħid lill-kredenti l dawk il-messjaniċi li se jsiru parti minn Iżrael jgħidilhom waħda mill-affarijiet li tagħmlu hija tastienu mid-dem. Illa għaliex għax bħala liġi tal-Alla teqpa' dejjem hemmhekk. Imma la qed naraw il-poplu tal-Alla dejjem kien jammar fost l-ar nies fiċ-ċivilizzazzjonijiet fejn kienu jkunu. Meta kienu ġewwa l-Eġittu, mhux sempliċement kienu fost l-ar nies, imma fejn kienu impoġġijin ġewwa l-Eġittu kienu mdawrin bl-ar fost l-ar. Meta kienu ser jidħlu Kanaan
iċ-ċivilizzazzjoni dak iż-żmien kienet l-ar fost l-ar li seta' ikun hawn fid-dinja nerġa' ngħid meta niġu għat-twemmin falla ta' Iżrael. Is-sitwazzjoni illum hija l-istess. Il-poplu Alla imxerret mad-dinja kollha, nafu li Iżrael ġi imxerret mad-dinja kollha mill-Asserjani u anke meta twaqqa t-Tempju mir-Rumani komplew xerdu aktar lut mad-dinja kollha. Il-poplu Alla imxerret mad-dinja kollha. Bħal dak il-poplu fl-Eġittu u ġewwa Kanan qed jgħix imdawwar b'nies illi il-mentalità tagħhom fejn jidħol Alla hija l-għar fost l-għar. Mhux qed nitkellem fuq edukazzjoni għax illum l-edukazzjoni imxiet ħafna l qudiem, mhux qed nitkellem fuq l-indafa għaliex illum l-iġene hija xi ħaġa importanti li kulħadd jipprova jżomm. Imma qed nitkellem meta niġu biex nitkellmu fuq Alla ta' Iżrael, Alla ta' Abraham, ta' Iżak u ta' Ġakob. Bħala poplu Alla imxerrin mad-dinja kollha aħna bħal dak il-poplu fid-deżert qed ngħixu fost l-għar tal-għar. Imma l-istess issa bħal poplu ta' Alla li kien dieħel ġewwa Kanan aħna għandna it-Tora, għandna il-liġi ta' Alla, għandna il-Kostituzzjoni li biha rridu nimxu. U għaldaqstant aħna bħala poplu Alla aħna differenti minn dawk in-nies li aħna ngħixu fosthom. Tafu id-dinja kif nisejra minn ġewwa mid-dlam kompli tmixja f'aktar dlam u f'aktar dlam u hija biss il-kelma Alla li tista' tġib id-dawl f'dak id-dlam. Għaliex? Għax it-Tora hija dawl. Għalhekk Jaxua qal jiena d-dawl ta' din id-dinja. Illa li Jaxua huwa it-Tora. U permezz li aħna għandna it-Tora, permezz li aħna għandna dan id-dawl, allura nistgħu nkunu dawl għal nazzjonijiet oħra, anke Jaxua stess. Jgħidilna li meta n-nies, il-popli tad-dinja jaraw il-mod li aħna bih naġixxu, il-mod li aħna bih nitkellmu, il-mod li aħna bih ngħixu, huma jkunu jridu jkunu jafu fuq Alla ta' Iżrael u jagħtu glorja lil Alla il-Missien. U dan huwa il-ħsieb li allura rrid irressa llum. Il-fatt li aħna poplu Iżraelit, poplu ta' Alla imxerret mad-dinja kollha, mhux qed nitkellem fuq Iżrael l-art, imma qed nitkellem fuq il-poplu ta' Alla, intom tafu li l-poplu ta' Alla jsejjaħ Iżrael u bl-ebda isem ieħor. Aħna li aħna parti minn Iżrael imxerrin ma' din id-dinja ngħixu fost l-ar tal-ar fejn tidħol it-twemmin u l-fidi f'Alla il-Missier. Aħna rridu nkunu dak id-dawl. Biex nkunu dak id-dawl li Jaxua stess għalilna illi aħna rridu nkunu dawl għal din id-dinja, biex nkunu dak id-dawl, rridu nkunu nafu id-dawl x'inhu. U id-dawl hija it-Tora. Id-dawl hija l-kelma ta' Alla, anki s-salmista stess jgħidha illi it-Tora hija dawl għal rijlejh u t-Tora hija dik li tixellu it-triq minn fejn irid jimxi. F'kelma waħda, din il-ħajja hija mixja u biex nimxuha biex noħġbu lil Alla rridu nobdu l-istruzzjonijiet li Alla stess qed jgħidilna. Anke f'daw il-frus. Alla stess qed jgħidilna għamlu skont id-digriti tiegħi u ħarsu l-liġijiet tiegħi u imxu fuqhom. Jiena il-mulej Alla tagħkom. Nafu li Alla ma jitbiddilx. Jekk Alla ta' Abraham u Iżak u Ġakob, Alla ta' Iżrael huwa Alla tiegħek, kun naf ħabib tiegħi li Alla għadu ma nbidilx. Għax Alla ma jitbiddilx. U għaldaqstant dak li qed jgħid hawnhekk lill-poplu tiegħu Iżrael qed jgħidu lilna llum il-poplu tiegħu Iżrael fis-sena 2025 għamlu skont id-digriti u ħarsu l-liġijiet tiegħi. U hawnhekk fejn nemmen illi ħafna għandhom problema meta jew bidlu l-10 kmandamenti jew inkella iwarbu xi kmandament bħal muwarraba wieħed biex jissodisfaw il-pjaċiri tagħhom u fl-istess ħin qed jiġu b'ribeljoni kontra Alla il-Missier. Alla stess qed jgħidilna ħarsu l-liġijiet u d-digriti tiegħi, il-bniedem li jagħmilhom ikollu l-ħajja bihom. Jekk inti wieħed minn dawk
La taqba s-sabbat saqajk u twebbes rasek u tgħid maħniex taħt il-liġi talla, m'għandix għalfejn nżomm is-sibt qaddis, m'għandix għalfejn noqgħod inżomm l-omer, m'għandix għalfejn niċċelebra l-festa ta' Pentekoste u s-sitt festi l-oħra. Jekk inti waħed minn dawk, spiritwalment inti m'intix ħaj. Dan mhux qed ngħidin imma qed jgħidu Alla fil-ktieb tal-Levitiku kapitlu 18 vers 5 għal min irid imur jiċċekkja u jaqrah. U għal-daqstant il-ħsib tiegħi llum huwa ejja ħalli verament nikbru u nimmaturaw. Nkunu nafu x'inhu dan id-dawl li rridu nimxu warajh għaliex huwa dan id-dawl li jressaqna qrib lejn Alla tagħna. Allura f'din il-mixja li qed nagħmlu ta' 49 jum biex żgur nimmaturaw irridu naraw li qed nimxu mal-liġijiet, l-istruzzjonijiet, it-Torah sejħilha li trid il-kelma tagħha. Li bħal Alla ma tinbidel qatt. Ejja ħalli nagħlqu dana il-programm tal-baqsira Mr. Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-univers niġu qoddiemek mulej u nirringrazzjawk Mr. Qaddis illi inti armajtna bil-kelma qaddisa tiegħek mulej għalkemm qegħdin inferxin mad-dinja kollha, għalkemm qegħdin aħna ngħixu fid-dlam tad-dinja imma aħna dawl għal din id-dinja mulej u dak id-dawl ġej mill-kelma tiegħek, mit-Torah tiegħek, mill-liġi tiegħek. Nirringrazzjawk Mr. Qaddis, nirringrazzjawk illi inti stess kmandajtna u ordnajtna sabiex nimxu wara ibnek Jexua il-Messija li huwa it-Torah ħajja, ibnek Jexua is-Sit u s-Salvatur tagħna illi ġi biex jallimna jurina kif għandna nimxu it-Torah tiegħek Mr. Qaddis u nkunu dawl għal din id-dinja. It-talba tagħna Mr. Qaddis hija li nikbru nimmaturaw fik permezz tal-kelma tiegħek. Għamel mulej li qalbna tkun trid timxi wara l-kelma tiegħek mulej. Għamel li qalbna trid tkun obbedjenti lejn il-kelma tiegħek kollha fit-total tagħha mulej u mhux biċċa minn hawn u biċċa minn hemm mhux nagħmel dak li jaqbel lili fejn jaqbel lili imma li dejjem nara li nkun obbedjenti lejk Mr. Qaddis u nimxi warajk skont l-istruzzjonijiet fit-Torah tiegħek. Fisem ibnek Jexua il-Messija s-Sit u s-Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet, irresqulek din it-talba quddiem it-tron tiegħek għall-glorja tiegħek Mr. Qaddis. Amen. Sakemm narakw fil-programm ieħor għada fisem sħabi ta' Malta Messjanika ħbib tiegħi insemmilkom.